Biex it-tfal u l-istudenti ma jiqfux mill-qari kif daħal sew l-istaġun tas-sajf, tnediet il-kampanja Aqra fis-sajf. Biex ġi l-kampanja tkun ta' suċċess kull ġimgħa ta' skola sajf, animaturi mħarġa mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu qed jaqraw ma' tfal sejjer bil-Malti u l-Ingliż. Tul it-tnedija tal-kampanja kien spjegat kif l-istudenti li jaqraw fis-sajf imorru aħjar fl-iskola u dawk li tul is-snin tal-edukazzjoni primarja tagħhom ma jmissux ktib b'idejhom sal-aħħar tal-primarja jaqgħu lura b'sentejn ħin sabhom li jaqraw. Il-Koordinatur tal-Istrateġija Nazzjonali tal-Litterizmu Charles Mifsud spjega f'aktar dettall il-vantaġġi li wieħed jaqra wkoll tul is-sajf. Fil-vaganzi hemm tendenza li forsi r-ritmu tal-qari jonqos u għalhekk aħna qegħdin ngħidu hija nisħu ma' tfal u żgħażagħ tagħna li jkomplu jaqraw u jkomplu jaqraw għal gost. Għax nafu li jista' jkun li anki xogħol li jkun sar matul is-sena jista' jintilef matul is-sajf. Huwa rakkomandat li tfal jaqraw tal-anqas 5 kotba fis-sajf. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo sfida li tfal biex iniżlu fuq werrejja li saret apposta l-ismijiet ta' 5 kotba li jkunu qraw fis-sajf. Dawn il-werrijiet se jinġabru u minn fost it-tfal li jkunu qraw 5 kotba se jittellaw biex xorti qatt minnhom u jingħataw qotja ta' kotba. Jidher li l-istudenti se jisimgħu minn dan il-parir. Iva nixtieq noħodha l-isfida. Jien s-sarfa naqra ħafna kodba. Mhux biħsieb nimmar naqra il-baħar biss, imma naqra wkoll. Inħareġ ukoll ċirkolari b'linji gwida għal ġenituri li għandhom tfal żgħar sa 16-il sena. Aħna preparajna numru ta' linji gwida kemm bil-Malti u kemm l-Ingliż fej punti sempliċi qed niggwidaw u nagħtu direzzjoni l-ġenituri u l-dawk kollha li għandhom il-kura ta' tfal biex jarfu kif iħeġġuhom u jħajruhom jaqraw iktar. Tul il-konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat li 12 skola sekondarja se jkunu qed jiftħu l-librerija tal-iskola tagħhom għall-istudenti li jattendu l-istess kejjel darba fil-ġimgħa.